It-tensjoni interna li ħoloq il-Prim Ministru Robert Abela fil-Partit Laburista meta issa waslet il-konferma li hu l-kontinwità ta' Joseph Muscat qed tkompli s-saħħa l-irjus fost esponenti ewlenin tal-partit. Dan hekk kif jidher li meta Muscat ikkonferma mat-Times li l-familja tiegħu appoġġjat bi sħiħ lil Abela fil-ġlieda leadership, ħafna stennew li l-Prim Ministru jinqatal kollox mill-politiku li fl-2019 kien magħżul bħala l-aktar korrott fid-dinja. Minflok kien hemm skiet li jtarrax minn Abela fosthom anke fid-diskorsi politiċi ta' kull nhar ta' ħadd fuq il-midja tiegħu. Fost l-aħħar konfermi ta' tensjoni li nibdet fil-Partit Laburista hemm il-mod kif tkellem l-eks-Segretarju Ġenerali u llum iċ-Chairman tal-Midja Laburista Jason Micallef meta ħareġ għat-tabla ħabel kontra l-Ministru tal-Ambjent Aaron Farrugia, meta dan tal-aħħar qal li se jkunu qed jinżeraw siġar skont ir-riżultat ta' programm ta' divertiment li se jixxandar fuq ix-xandir tal-Istat. Wara din l-istant, Jason Micallef kien irrisponda fuq Facebook u qal li l-Gvern għandu problema serja ħafna dwar kif jaħseb u jitratta l-ambjent. Kien qal ukoll li din hi politika fqira. Iżda mistoqsi minn Net News dwar dan kollu, il-Ministru tal-Ambjent qal biss li Jason Micallef għandu dritt jgħid li jrid. Tifhem li pożizzjoni ta' Sur Micallef mhijiex pożizzjoni ta' Joe the Citizen. Għandu kull dritt jikkritika l-ħidma tagħna. U mistoqsi direttament dwar jekk jinkwetax li l-Partit Laburista inħakem minn dan il-qsim intern, Aaron Farrugia wieġeb b'dan il-mod. Ma tinkwetax fuq qasma fil-Labor. Għaxxej il-ħidma tagħna tkompli għaddejja. Fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew, l-istess Ministru tal-Ambjent kien ikkonferma li s-settur li jmexxi qatt ma kien għall-qalb il-Gvern Laburista, tant li ddikjara kemm il-darba li f'dan is-settur ma sar xejn qabel ma laħaqu.